260 akkademiku mill-Università ta' Malta appellaw lil membri parlamentari Maltin u anke dawk Ewropej, inkluż lill-President tal-Parlament Ewropew, sabiex jirrispettaw il-Konvenzjoni tal-Prevenzjoni tar-Reat tal-Ġenoċidju. Jgħidu li din il-konvenzjoni qed hemmhekk biex iżomm lin-nies responsabbli meta jseħħ ġenoċidju u tobbliga lil dawk bil-poter politiku biex jagħmlu minn kollox fil-ħila tagħhom biex jipprevjenu milli jseħħ ġenoċidju. Iddeskrivew bħala diżonest lil dawk li dwar din il-kwistjoni jinħbew wara każi internazzjonali tal-qrati. L-akkademiċi qalu li apparti r-rikonoxximent tal-Istat Palestinjan, id-deputati u politiċi nazzjonali u Ewropej għandhom jiżolaw lill gvern tal-lemin estrem fl-Iżrael, jikkundannaw il-qtil indiskriminat ta' Palestinjani, speċjalment tfal, u jestendu s-sanzjonijiet kontra politiċi Iżraeljani responsabbli minn dik li ddeskrivew bħala vjolenza estrema. Appellaw ukoll biex b'effett immedjat ikun hemm projbizzjoni ta' esportazzjoni ta' materjal militari lejn l-Iżrael u ma temmew jappellaw biex isir pjan ta' paċi bis-sem tal-Unjoni Ewropea. L-appell ta' dawn l-akkademiċi jgħid il-politiċi u l-leġislaturi għandhom obbligu demokratiku u morali li jieħdu passi u jeħduhom malajr. Temmew jisqu li l-kritika lejn il-gvern Iżraeljan mhix antisemitiżmu imma l-espressjoni ċara li dritt l-istat jiddefendi ruħu ma jfissirx li jista' jimponi ħsara fuq sezzjoni vasta tal-popolazzjoni Palestinjana.